Malta telet fis-36 post minn 167 pajjiż minn madwar id-dinja fir-ranking ta' Sustainable Development Goals. Dan ħareġ minn rapport annwali li wri il-progress li sar fil-miri sal-2030 mill-ġnus Magħquda dwar l-iżvilupp sostenibbli. F'dan ir-rapport li wri il-progress li sar mill-pajjiżi kollha madwar id-dinja f'dawn il-miri, Malta ġabet punteġġ ta' 77 minn 100. Hawnhekk il-medja tal-pajjiżi fir-reġjun tal-Mediterran u pajjiżi fil-Lvant tal-Ewropa ta' 70.6. Minn dan ir-rapport ħareġ ukoll kif Malta għandha miri li laħqet jew kważi laħqithom fosthom dawk li tneħħi kompletament il-faqar, saħħa tajba, edukazzjoni ta' kwalità u bliet u komunitajiet aktar sostenibbli. F'temp ta' sena pajjiżna irreġistra titjib sostanzjali f'dawn il-miri tal-ġnus Magħquda. Dan hekk kif is-sena l-oħra Malta ikklassifikat fil-41 post minn madwar id-dinja, punteġġ totali ta' 75.5. Dwar din l-aħbar tkellmet il-Ministru għall-Ambjent Mirjam Dalli fil-Parlament. Fil-waqt li nirrikonoxxu li bħal kull pajjiż ieħor għad fadlilna ħafna sfidi li rridu nindirizzaw, però jidher li hemm sinjal ta' titjib f'numru minn dawn l-għanijiet tal-iżvilupp sostenibbli. Hawnhekk il-Ministru Mirjam Dalli sostniet li dan u riżultat pożittiv li qed jikkonferma l-impenn kontinwu tal-Gvern biex sal-2030 jinkisbu l-għanijiet u l-miri stabbiliti mill-ġnus Magħquda. Il-Ministru Mirjam Dalli qalet li dan qed ikun assigurat ukoll bl-Istrateġija Nazzjonali għall-Iżvilupp Sostenibbli, strateġija ambizzjuża li tista' tikseb ir-riżultati jekk kulħadd jagħti s-sehem tiegħu.